Dow xolijiet f'dak li se jkun il-ħames ċentru tal-volontarijat tal-Kunsil Malti għas-settur tal-volontarijat. Iċ-ċentru iġif kordin se jkun intis biex iservi l-għaddit mhux governattivi. Fin-nofsinhar tal-pajjiż, dal investiment l-għaddit volontarji irreġistrati bħala Vjows se jkunu jistgħu jiqdgħu u riżorsi waqt li jużaw l-ispazju adattat biex jiltaqgħu u jorganizzaw l-attivitajiet tagħhom. Il-Ministru responsabbli mill-volontarijat Giulia Farrugia u l-Kap Eżguttiv tal-Kunsil Malti għas-settur tal-volontarijat Mauro Paċ bħala skandalo zaru iċċolijiet li għaddejn fi ċentru. Għam li dan l-investiment soċċali ġdijt, sinata l-lisem ta ċentru għal-volontarijat ġegvella tifkira ta' zazuh li ħalla impat bid-determinazzjoni tijaw u koll li jajna għdiet tal-annimali abbandonati minn kja il-restrizzjoni li kellu kawza l-kondizjoni li kellu. Bek il-memoria ta' ġek se tibqa' fakra fost il-volontiri kollha li turisnin se kollum l-opportunita li jahdmu minn dan il-ċentru. Il-Ministru Farruġa fissret kif dan il-ċentru u turija ta' kamil-gvern l jinvesti fit-tisħiħ tal-għdiet volontari f Laqdid volontari jiridu jikomplu jikunu fi ċentru tal t-tana. u ta' piacir għalina li naraw il-xol fil-ħames ċentru li sen kunu għedin nifthu propju fl-ewel kwart ta' s-sena id-dihla fejn minna l laqdid volontari li mandomx il-binja taħħom jistaw jamlu użu minn din il-binja li se tkun fruta bxejn għal t-tana il t izgutif tal-Kunsil Malti għas-settur tal-volontarjat għalli dan il-ċentru se jkun inizjattifa oħra importanti għas-se l li sissa ma kellomx faċiltajiet da' stand l t-għana u għaliet l-esta lejn l-ħarta marzu biex ikun jistajilqa jilqa' l-ewennis l-ewellaqdiet biex jużaw. Għidi pratikament biex dan l-spazju jkun konvertit fi spazi differenti u flessibli li jistaw jużaw is settur hini kollha.